Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Il-mistieden tagħna illum, ma nafx jekk tafx inti, imma meta kien żgħir kien joqgħod fiċ-ċimiterju. Ħanibdew mill-ewwel bit-tqil il-magħmul jeżisti. Jeżisti, però ovvjament it-tieħ kemm temmen fih inti. Jekk inti ma temmenx fih, jekk inti tikkumbattih b'enerġija pożittiva u ma jerbikx. Jekk inti tislakja ftit, joħdok. Il-mama ġiet u il-rigal li tatni u ħafna llum jgħiduli kif li nagħmel daw. Meta jiena ħriġt l-ewwel ktieb Paul John l-Ispiritwalista, kienu qalu inti ilek tikteb mhix vera. Jiena grazzi għal mama tiegħi tatni d-donna nibda nikteb, ġifieri. Jiena bdejt nikteb mid-2016. Rajta. Għajsgom. Il-mami tiegħek. F'dal-mument tħoss li hawn xi ħadd. Qiegħed hawnhekk, żgur, u mija magħha ġabet il xi ħadd ieħor, ġifieri għandu xi ħadd ieħor. Għandu xi ħadd ieħor li jiġi li tiġi minnek ukoll. Nanna. U inti spjegajt li eżatt ngħidu 90% ta' dak li għad seħħ. Per eżempju Varmejas, kif indunajt li ommi qiegħda hawnhekk? L-enerġija tagħha hija simili għal dik li ħassejt meta ġiet il-Konsill. Kull min qed isegwina mietlu xi ħadd. Jew xi ħadd viċin ħafna jew xi ħadd kważi viċin ħafna. Eżattament. Imma min mitulu l-ġenituri, min mitulu n-nanniet, min mitulu Ħabib. min ħabib. Kulħadd ikollu x-xorti li huma jkunu l-anġlu kustodju tagħna. Le. Mhix kulħadd, jiġifieri jiena jiġu ħafna għandi ma hemm xi ħadd miegħi sfortunatament jista' ma jkun hemmx entenat, jiġifieri jew ħabib, jiġifieri għax il-biċċa hija jażlu jekk humiex, kif għadlek, jekk huma jiddeċidu li jmorru lejn id-dawl. Missa jkunu magħna, għax kunu telu lejn id-dawl. Issa ħanna qed nifhem tajb, jiġifieri jien għandi ommi mejt, da mimlija bl-omor, imma jien ngħidu ommi hija mejta. U jien minn għalija li ommi hija l-anġlu tiegħi. Imma fil-verità mhix jista' jkun hemm il-neighbor tiegħi. Ekku. Jista' jkun, imma mbagħad inti eżempju jekk inti tibbenifika jew tiċċekkja mhix ngħidu aħna il-mami tiegħek ikunu ċertu affarijiet. L-om lejn uliedhom għandu ċertu qawwa li tista' tirbaħ fuq ħadd ieħor. Mhux bil-fors le. Okay. Fil-ħajja spirituali differenti, ġifieri jispiċċa li għall-argumenti hija ommok jew jispiċċa li huwa missierek. Ħanamlok jibqgħu rikonoxxuti imma fil-ħajja spirituali l-bniedem jinbidel. Anka jista' jkun għalhekk għatlu ma xu għalli innanna, jista' jkun li aħna meta mmorru fil-ħajja spirituali, ix-xuħija ma tiġix tinħas bħala xuħija, imma tista' tidher bħala żożija u għalhekk jiena il-persuna l-oħra qed tidher imma matura. Meta tajt il-persuna l-oħra li hemm Mom Alfred, hija persuna li ħallit din id-dinja. Ovvju. Naturalment. Però hija close, Ma nafx, hija talba viċin. smajt li tista' tkun persuna li forsi għadha ħajja imma il-persuna li mietet tixtieqha li tiġġonja. Ġifieri tkun waslet lejn l-aħħar ta' ħajjitha biex Ma l-ispirtu xorta jkun għadu għawek. Għax inti aħna qegħdin mind, body and spirit. Ġifieri l-spirit ma jitlaqx qabel ma jixxatja l-moħħ. Ġifieri ejja ngħidu f'koma, qegħdin f'koma aħna. L-ispirit ħajjaq hemmhekk ġo fik. Ġifieri l-ispirit joħroġ once li inti Naħseb titlaq. naf minn il-persuna l-oħra.
Veru? Ma tista' tgħidha jew? Et ngħidlek il-verità forsi ankan qabduni nidħol qed infittex ritratt li tal-lajt tal-ġranet ilu inti fuq il-Facebook. Imma tafx isimha? Ma qed nipprova nidħol fuq tal-Fred imma il-connection ma tantx tħallini. Inti milux tal-lajt ritratt. Tommok u ta' din il-persuna li kienet għadha kif ħallit id-dinja u għat li il-persuna kienet ħabiba kbira tommok. Tafx l-isem tagħha? Tarom l-affarijiet, tarom l-connections kif jiġu, ġifiri din tidelli xaħġa friska, ġifiri. Milux ħallit mitat persuna għal-bek li kienet ħabiba kbira tommok. U inti tal-lajt ritratta din fl-imkien. Kella n-nis tal-belt kollha ħbib tagħha xommi qatt ma kella dewwa. Qatt ma mlet dewwa. Ma din saħta naħseb friska. Issa kien siba ngħidilkom. Però Però fittixa. jekk jiġi xi ħadd u lilek jgħidlek isma' John, nixtieq nikkomunika man nanna. Di possibbli si. L-ewwel issir sessjoni mal-persuna biex naraw l-istat tagħha U inti kif xi trat ġi G jew J. hemm oħra bil-traġija ħalliet nagħmelus. Ġuża, Ġuża, xi berras. Ġuża xi berras. Il-mami ta' x'isima. Għandha l-ħanut tal-ħwejjeż għajli, Ġozet. Ġozet. Ġuża. Ġejjat li inti. J jew G. Ġuża. Għadha kemm meta issa. U għet infittex ritratt ieħor ma Hija vera, sewwa għaddejt. Issa ħallina x'ħadħawadna. Hawnni, O jinħi, hawnni. ġuża. Ħan fittex il-ritratt li ieħor imma. Issa jkun? Għawek id-distas. Tili ċansa per ritratt. Qed nagħmluha f'Xandela Life mhux impressjonaw in-nies, imma Iġveri, Di spontanja. Iġveri, spontanja veru. Iġveri, inti, min ma jemmix f'ħaj oħra, xejn ir-risposta tiegħek? Għalija jina mandux valur. Għax inti minn hawn se tmur bil-fors għal ximkien ieħor, ġifieri issa jien naf jekk inti se tmur aħna nidulhom sferi differenti ġifieri. Bil-fors inti aħna hawnhekk aħna ġejna f'din id-dinja bħala skola. Ġejna bħala spiritu jekk ħanħorġu minn din id-dinja, jekk mista noħorġu minn livell ta' primarju, jekk mista noħorġu minn livell ta' sekondarju, mista noħorġu minn ta' università, skont il-ħila li għandna. U mbagħad għalhekk hemm dik li jsejħula reincarnation, għax hekk inti ma wettaqx dak li inti ġejt mitlub minnek fl-ewwel ngħidu jew l-ewwel ħajja jew it-tieni ħajja jew it-tielet ħajja, ħaterġa' tiġi, ovvjament, form oħra, f'ġisem ieħor. Għalhekk hemm reincarnation u xjenza tirrikonnexxi li reincarnation teżisti. Hemm ħafna fatti ġifieri programmi oħra xi ħaġa nistgħu resquhom. Imma mill-ispenza tiegħek x'inhi raġuni li pereżempju ġew tnejn? Jew ġieli jkunu tlieta, jew Jiena lajn, ħadd m'għandu kontroll fuq dawn l-affarijiet, ħadd. Ġifieri jiena ġejt biex nagħmel programm għax kont nistenna dil biċċa tax-xogħol naħseb. Ekku, vera, Taf kif jien bħalissa frizzat jien. Imma ġew jgħinuna, ituna. Le, ġew ġas biex jgħidulek li aħna qegħdin miegħek, il-messaġġ huwa wieħed, jekk ma nafx, ġifieri, forsi inti għaddej minn żmien diffiċli u taqta' qalbek minn xi ħaġa, qed jgħidulek għamel il-kuraġġ, għax hekk din ma tiġix, hemm moħħol ġoħra lesta lik. Ġifieri either or se tkun jew din. Ġifieri l-univers se jtik. Taqtax qalbek. Sewwa, mela, ħandawru nirringrazzjakom ħafna, nħobbkom ħafna. It-tnejn li intom. Jekk qed naħseb minn il-persuna. Issa in-nies li qed jaraw dal-programm naturalment ikun hemm min jemmen, ikun hemm min ma jemminx, ikun hemm min jaħseb li qed nivvintaw, ikun hemm min se jaħseb li aħna f'temnija di. Jaħsbu li jridu. In-nies li jafu li Will George. Meta xi ħadd anki jaqlaq lajja jew jivvinta xi ħaġa fuq xi ħadd, il-kuraġġ tagħna jkun li minnu madwarna jafna sew. Jina ismani, dana kulinkwa, jina nejt ħaġa, aqwa minn Kristu, maħat, Kristu nizel fosna, kemm għamel ma' nies, mirakli, għajem nies, xorta daħu bizmin, xorta jruħ, u fej wasal, bis-salbuħ. Ġviri, min jien tikkaħdej Kristu, jekk jiex xaħat jiprofaja, mibdaqs jek jinsula. Imma għal-fatti, ġviri, jek jiena,
Għajn għandi l-kodba, għandi nis li ġifiri għandi ħafna li jafu minn xiex għaddu fil-ħajiet taħħom, dan ħassib minn kollox. Ġifiri għaw min se jiprofa ekaċċajt la Maltija, imma mbagħad irid iġib sustanzjal ngħidu aħna. Mela, l-iktar xi ħaġa importanti li xeqnajt in-nies huwa fid-dar tagħhom biex ma jidħolx il-mamul u fid-dar tagħhom biex l-ispirtu l-iswed ma jidħolx fid-dar. Xirrit ikonna fid-dar? Xema tixal, kurċifiss? Mela, għamlu hekk. Hemm xi ħaġa. Jekk inti set muran persuna li hija Kristjana mod, jekk inti set muran persuna li mhix Kristjana mod ieħor. Mela hija noħduha universali, persuna normali. Mhux se noqogħdu nsemmu x'inhu t-twemmin tagħha. Alright. Jekk inti iżżomm l-enerġija pożittiva dejjem ngħidu aħna yellow candle hija dejjem protection. Alright, ġifieri dejjem hija protection. Tixel xema ta' kulur isfar? Isfar. Tixela dejjem il-ħamis. Għax l-isfar huwa l-ħamis kombinat. Għax inti ma tistax tixel kulur mhux il-ġurnata tiegħu. Għax jekk tisel eżempju xema orange hija l-ġurnata ta' tlieta. Jekk tixel ġurnata jekk għandek viola il-ġurnata tal-ġimgħa. L-isfar huwa cleansing. U l-bojot. Ġorġ jieħu n-noti, da. Isfar il-ħamis. Xie kolori. Le, diħan għamlu f'kalamita, ġej ma ta' joħroġ tal-programm, il-WhatsApp tagħna ħajkun mifuq. Mela, isfar il-ħamis. Isfar il-ħamis, għandek il-viola il-ġimgħa, għandek l-orange il-ġliġ. Viola. Il-ġimgħa. Il-ġimgħa. Sambat jaqleb skont iż-żodjak u kollox, għandek l-orange tista' tixela it-tlieta. Il-bajda ovvjament jum il-ħadd, għax huwa aħna nemmnu li huwa jum il-mulej, allura hemmhekk tinxtel il-bajda. Jekk tkun xema minn dawn normali li nsibu. Bħalxiex. Il-ħomor ngħidilhom jien, ix-xemat normali. Il-ħomor. Ix-xemat normali li nixtru. Li nixtru meta nagħmlu Ta' ċimiter. Bojot. Dik bajda tqies, għal għandha l-kafer aħmar. Eżatt. Ġifieri jistgħu jixalu l-ħadd xema minn dawn normali. Ma aħna ngħidulhom iktar, pillar candles. L-ħajar pillar Li ġorru xi ħaġa fuqna bħal kurċifiss. Huwa importanti. Ġifieri ejja ngħidu aħna, però dejjem inti mhux ġast qed tilbsu. Sewwa, ġifieri ejja ngħidu. Meta temmel qed iġġorru biex jipproteġik. Eżattament, u tikklenzjah. Issa jew tikklenzjah kif? Tikklenzjah kif. Mela jew tikklenzjah ngħidu aħna tmur il-knisja, forsi ikun hemm l-imman bierek, jista' anke forsi tik xi l-man bierek il-qassis u tikklenzjah għax inti dejjem titfawġu fih. Titfawġu fih. Jew nkella tagħmel. Jiena għandi pereżempju ilma li tagħtu li ommi mill-urt. Tista' tikklenzjah bih. Sewwa, jew nkella tagħmel bawl tal-kristalla, tagħmlu bl-ilma, table salt, iddawru anti-clockwise kontra l-alloġġ, tliet trid żejt ta' żebbuġa jew rose oil, tixtu ġo fih, dejjem fil-jum tal-ħamis għax dak huwa cleansing, u tħalleh lejl hemmhekk, u ma terġa' toħorġu. Importanti li inti temmen li dak se jkun protezzjoni. Meta cleansing, xi tfisser? Cleansing hija kelma oħra aħna fl-antik kuna ngħidulu tbaħħir. Baħħi. Tbaħħir. Nista' nbaħħar, pereżempju kellna ħadd il-pan. Sewwa. Jekk ikonna r-rant, nista' nbaħħar bih. Issa, jekk inti pożittiv, iva, jekk inti pożittiv, jekk inti negattiv, le. Titkun pożittiv. Titkun pożittiv on the day u pożittiv dejjem. Pożittiv dejjem, dan qisek inti. Min ikun negattiv ħajtu kollha, dejjem irid maqdar, ma jitħaqqat, dejjem irid isib xi ħaġa ħażina. Daka ma jemmix kuntatt mal-pożittività tal-ispirti. Mhux bil-fors, jista' jkun hemm qed jagħmlu kuntatt u mhux qed jara qed jixxattjaw. Jiena ġil intqajt ma' nies li għandhom il-grazzja li għandhom intenat pożittiv, imma huma negattivi. Imma bat forsi jkun hemm xi ħadd. Meta tkun negattiv, x'qed tagħmel lilek innifsek? Tibblokkja dik kollu li l-univers ikun jista' jtik. L-univers dejjem se jtik, dejjem se jtik, dejjem se jtik. U kif tkun pożittiv? Nissi temmen fik innifsek, tgħid li jiena rrid inkun aħjar milli jiena. Iktar ma temmen fik innifsek li tkun aħjar milli inti. Jiena eżempju daw titkellimhom bil-fatti, ġifieri nies li meta persuna temmen fiha nnifisha tgħid jiena rrid inkun aħjar. Jiena dil-ġimgħa kelli persuna li sfortunatament xurilu kienet tant negattiva, imma bdiet tgħid mela ħanemmen fiha nnifsi, ħanipprova nemmen li jiena nista' ninbidel. Ma tirċievi l-affarijiet. L-univers għalhekk qiegħed magħna. Interessanti, jo. Ħafna. Qed norbu lejn tmiem. Nieżel inti, Kif? Nieżel. Kif L-enerġija issa niżlet. Naħseb telqu. Ma titħaddel inti.
U xi tkun ir-raġuni? Għax ovvjament, meta inti ġew tnejn, aħna l-espiriti joħdu l-enerġija tagħna. Allura huma biex jikkomunikaw miegħi, issa jiena rrid nkun naf iżjed ħalli nara dik it-tieni persuna. Ma kif ħadd tikkomunika jekk ma jkunu telqu? Ma sa mbagħad huma nimmedita jiena għaliex ġie dik il-persuna, u mbagħad nikkomunika mal-Alfred. Kif taraħ Alfred inħedel, jekk tħares Veru. teddel ħafna. U anke l-kulur. Ġifieri, hemmhekk qed jurik il-persuna kemm l-enerġija kienet fih. Kemm riedu dawn iż-żewġ entenati ikellmuna. Jista' jkun li dal-mument kien mela ħalli. Però inti rajtu fil-bidu kif kien, u għad taraħ kif inhu issa. Ġifieri totalment. Reta ġiwitzu russan. U veru, obbi. Issa jew qed nimmaġina, imma għandek dawn id-dawriet hawn. Inbidel totalment. Eżatt kif kien ikollha ommok, qatt ma rajthom fuqek. Inbidel totalment. Jista' jkun. Jena faċi tajt li għaw ommi nitħawad. Isma, jista' jkun li ġara dan li ġara sakemm inti kont qed tarma. U xejn ippjanat. Le, sakemm inti kont qed tarma. Naħlef fuq ħajti li xejn ippjanat. Mela, sakemm inti kont qed tarma il-mejda bil-kodba tiegħek, jien u Alfred u sew soħbi oħra konna din barra fil-waiting room, ġifier il-bot minnek, u bdejna nitkellmu, u bdejna bħal speċi jisna wissu l-Alfred. Isma, inti l-ommok ma tħossix miegħek għax tifgaħħa, ma tijiex ċans. Għaliex Alfred huwa tip ta' persuna li issa jisu għat jinfetaħ. Imma għamel żmien li pereżempju immorru x'imkienet innitku u nitku bitmuħ, u f'daqqa waħda jgħidlek hija ħasra ommi, mhux hawn. Żub u jwaqqal kulħadd. U nerġgħu l-għada u l-pitada, u konna nitkellmu fuq hekk qabel tħallna l-programm. Jista' jkun li jien nafhom u rida twassal hemm messaġġ u li ġabet il xi ħadd magħha biex l-enerġija tkun aktar qawwija. Eżatt, użat li sabiex jiena nwassallu dak il-messaġġ, jista' jkun li forsi l-enerġija tagħha kienet se tkun qawwija għax hija a very high spirit, allura qasmet l-enerġija ma' ħabiba tagħha. Meta jiġrek għax ommi kienet spiritwali ħafna. Le, mhux għax kienet spiritwali ħafna, imma l-enerġija tagħha tant hija safja, tant kemm hija pura, jista' jkun kienet persuna twajba ħafna. Ħafna. Għalhekk hija għandha enerġija b'saħħitha. Però jista' jkun li kienet se tkun ħafna wisq għalik. Allura resqet persuna oħra magħha biex tisplittja dik l-enerġija, ma fil-fatt ħaditek ħafna. Imtidel imħedda. Interessanti ħafna, interessanti. Darbohra nduru għal George. Iva. Imma naraw dar xej fuq George. Imma ikollu per eżempju xi ħadd li ġibdek Iva, jista' jkun kif għadna da ma niddeċidix. U dawn ikunu magħna kuljum. Mhux le, mhux. Għandax taqsam mal-Anġlu Kustodju jew le? Le, m'għandix. M'għandix taqsam. Anġlu Kustodju huwa Anġlu Kustodju, dak huwa mibgħut aħna ngħidulhom id-divin. Inti sejjaħlu l-mulej. Jiena nsejjaħlu d-divin, jiġifieri dak kulħadd jista' jkollu Anġlu Kustodju, ġifieri u differenti. Imma spirit guide, ġviri, entenat tijek hija familja tijek. Ekku. Interessanti. Isma minna ta' direzzjoni batu li messa. Saqsi. Saqsi għaliex jużaw, saġa. Sage. Is-sage huwa wieħed mill-aqwa inċens li saftit iż-żmien. Imma veru jaħdem. Iva, is-sage kien b'saħħtu ħafna, però tul iż-żmien. Sage huwa inċens. U għas ma qallux inċens mal-ewwel mela. Aw ħafna front, però sage. Issa sinna nafu li il-sandalwood u aktar b'saħħtu mis-sage. Is-sage qed nużawh sabiex aħna nkattru l-pożittività. Imma is-sandalwood ikattallek il-pożittività u jipproteġi kontra dik in-negattività. Fil-fatt l-inċens meta jkun hemm funeral u s-saċerdot jinżel u jbirek it-tebut u jinċensa t-tebut bl-inċens. Għaliex il-body tal-bniedem, il-ġisem tagħna huwa tempju tal-Ispiritu Santu. Allura jinċensaħ biex jipproteġih. Ġifieri dak qed jipproteġi suppost dik il-persuna ħalli taqbad il-mixja lej pożittiv, whatever she is, ġifieri anke kienet ħażina. Imma qed titija dik l-aħħar ċans biex tkun tista' titlaq lejn id-dawl. Ma nafx saqsilek x'Alfred għax minni qatt ma ntlif daqshekk f'intervista, ġifieri mort momenti kont qed jisni ġodin oħra. Fejn jidħol baħir, għanna l-użanza, specialment nannittana, li kienu jibaħru bil-werqa zebbuġa tas-sena
taħat il-palmi ma tas-sena ta' qabel. Inti kontat li tkun nixfa. jaħarquha. Jaħarquha. Bit-taġen. U kienu. U tajt il-missirna l-kemm il-darba. U kienu jagħmlu, ma nafx aħna l-gargur billi raħal forsi kienu iktar tradizzjonali. Kienu jipinġu raġel u mara fuq karta ġottaġen u bat jitfaw iż-żebbut u jħarqu u jiduru mad-dar, toħroġ lajn ħażina minn hawn, eċetera, eċetera. Issa. U bat min kien jiġi jbaħħar għax mhux kulħadd kien ibaħħar, fis-sens mhux kulħadd kien jinqala li jgħid it-talba u jagħmel ir-ritwal. U jgħidlek isma' lajn ġejja minn mara għax inħarqet ara l-karta, r-raġel baqa' jeżistu x'inhuma. Mela, l-għonet. Fantasiji biss. Dik kienet sistema, ovvjament, għal dak iż-żminijiet. Illum il-cleansing kan ngħidulu hekk sar b'mod iktar ngħidu aħna universali. Ġifieri sfortunatament iva lajn teżisti, anke l-Knisja temmen fiha. Ġifieri s-seħta teżisti, lejra teżisti, ir-rabja teżisti. Daw kollha rridu nipproteġu kontrahom. Meta aħna ikun hemm persuna il-kamera fuq qiegħda u xek. U jien naf jgħidli kemm int sabiħ pereżempju u jien kif idawar wiċċu namlu rum biex jifmun il-nis. Meta namlu rum, xin kunet namlu, xin naraħ pastas li persona tamlu rum. Jiena namilx rum, jiena najt għajnejn il-Madonna izbaħ minn tijek, jiena knajt. Eżatt. Għandek il-mod. Di għalmitinna xaħġa ħabiba tagħna. Għandek il-mod, eżempju tista' tgħid li jiena nkun protett mill-univers u dak li jixxuq li imur lura minn fejn ġi. Żgur, ma waqgħux tiswa, ma tagħmel effett. Ma tagħmel effett ta' xejn. Jekk persuna kollha tajtok. Għajnejn il-Madonna izbaħ minn tijek. Tajba. Dak huwa twemmin tiegħek. Però mbagħad jekk inti titiżid universali, dak li jiena għandi fuq ikun protett u ma jiġi xejn kontra tiegħi. Ġifieri hemm l-univers. Jekk irrid tista' li paħjar. Tajjeb ukoll. Paul. Lek inti Kristjan jew Kattoliku skont it-twemmin tiegħek. Dana it-twemmin inti tipprattika. L-aħħar li ntqajna fuq il-wan, inti għatli li meta imbaħru jekk niftakar tajjeb, ngħidu l-missierna l-kemm il-darba. 3 darbiet. 3 darbiet. Imma inti tkun fil-grazzja tal-Alla wkoll fis-sens. Għanamlu, tittemmen. Inti nut li tgħid missierna u tkun tgħidha bħala pakkagal. Jekk u għaliex 3 darbiet biex inti tagħla għax aħna nemmnu li hemm 3 sewwa fit-twemmin tagħna, hemm Alla, l-Ispiritu Santu u Ġesu. Allura inti tittalaq triangle, dejjem tittalaq triangle. U 3. U tittemmen li dak li qed tgħid qed jiswik, Paul, jagħmel sens pereżempju hawn min jgħidlek isma' fuq il-bib ta' barra jħares lejn il-bib ta' barra. It-famera, għalli lajn taħbat mal-mera. Le. Il-mera. Kella tfal melħ fuq it-tarġa. Le, il-mera hijwa, imma l-mera perikoluza, għax il-mera aħna fl-univers nejdu dik open gate. Dik open gate, kemm jista' jkun il-mera ma tantx nużawha f'dawn l-affarijiet. Tajjeb, mela, Paul John twilet fit-13 ta' Ġunju. Tajjeb, ġifiri batunna risposti ta'kom fuq 9-8-1-2-7-6-7-6-9-8-12-7676 il-ħin skada ġifiri ħatamela l-mistoqsija xorta ma sifx għandek għalfel tamili, rossa ġar rispondi. Nitħax, għadsaqsini. Il-blida messa xaħares li l-mera fit-3 ta' fil-ħodu. Ġiri smajta di. Ejwa, raġun. Għax it-tlieta, għalfej it-tlieta u marbut ma tmim tal-ħajja ta' Kristu. U dak il-nu, dak il-ħin. Ma jġi xaħġek, ħares li l-mera fit-3 fil-ħodu? Mux tajjeb. Mux tajjeb. Mux tajjeb. Inġi ħares li l-mera fit-3. Le, ta' Għati profa naħseb. Hemm spiegazzjoni, hemm ħafna spiegazzjoni Italija. Isma' programm wieħed ma kienx Le, biżejjed. zom, jekk mut ħares li l-mera fit-3 ta' fil-ħodu, imma mortar intix sabiħ. Jekk inti jinnaf stembaħtu għabduk il-bżonnijiet tijak fit-3 ta' fil-ħodu u tħad fil-kamra tal-banju minn għal-marit dik ma taffettwa toħx. xejn. Inti morta posta tħares. Eżattament. Ma naħseb ġilla ħares. Dak iżmin li kontu kompaċu fil, mux l-erba konna nidħlu d-dar. Imma le, mhux hekk. toilet. Imma Le, ma naħsibx li. Pero meta inti qed tiffoka ġvejn jgħidu aħna qomt fit-tlieta. Qed tiffoka. Hemm universalment hemm li inti tista' tqum fit-tlieta neqsin kwart għax jgħidu fl-univers jiftaħ it-tlieta u inti tqanqal xewqa jew tqanqal xi ħaġa. U mhix tajjeb dik li. L-anġli jeżistu, Skol jeżistu. imma ikonna anġli maħna. Eżatt għandek il-Guardian Angel.
kull xaħat għandu guardian angel, imma mbagħad aħna nemnu li hemm Jien naħseb klassifikazzjoni ta' guardian angels, Naħseb jiġifieri tiegħi hemm ta' għajjien. livelli. Naħseb tiegħi għajjin Li- ħafna. Mhux għajjien. Tijak biex jerfa' miskin il-problema. Forsi ma tifmux. Għax aħna dik li għandna kif għattil l-Alfred, aħna frekwenza. Mela tiegħi diffiċli ħafna, jista' jkun. Il-frekwenza tiegħek tiftaħ. Inkella ma tisemgħux il-wan. Mela ħadd tagħmel ilu Le l-mistoqsija għandi wasalna biex nagħlqu. il-mistoqsija ħana mill dejjem. Ma rridu nagħlqu ta'. Ma għandi Ejja. waħda importanti. Kif jgħid li Ivan nagħlaq. Għax da meta jinteressaħum bat jitlob 10 minuti oħra. Nerġgħu nistidnuhu. Għax id-direzzjoni tajli interessanti ħafna dal-programm. U jekk tindunaw, Paul John jirrispondi minn tlaqli u jirrispondi mill-esperjenza u jiena nitkellem miegħu għaliex John huwa spiritwali. U dik importanti. U min irid. Issa, Għandna lista ta' mistoqsijiet u Min- qatt waħda minnhom ma saqsejni. meta inti li ħafna nisbaljaw tidaj balla bl-isem ta' Marija, iżejjen id-dawa, anzi mhux Marija, imma nsemmi jekk jista' jkun kif kien wiċċa u kollox. Ħażin ħafna. Xi fisser meta tidaj? Mela, meta inti Kristjan, Musulman, meta inti qed tawweġ lingwaġġ kontra xi twemmin partikolari, qed toħloq airwave li hija perikoluża ħafna, għara ġifieri, qed toħloq negatività kbira għax inti ma tistax tuża l-isem Talla? tal-ħalliq. Għarajt, f'dak is-sens. U għammek se jkollok konsegwenzi, ġifiri, mux għax Alla ħajpattilek, mux għax Alla ma jpattix. Għarajt, Ma tiddawwar kontrik? imma l-konsegwenza li qed toħloq inti, dik se tħallas għalija. Illum, għada jew pitada. Għaliex inti għandek is-semmi daw l-affarijiet. Meta aħna Għaxaw minn napprezzaw. iqom jidaj. U jorqot jidaj. Mela, l-aħħar mistoqsija sul-ħin skar. Il-ħadd ma napprezzawx għax taf meta japprezza l-bniedem. Mux hekk Meta- nikkundannaw ta' Le, taf meta japprezza Il-moment l-bniedem. għandu għas ikun jaf li da. Kun jaf. Ma dak un bat miskin. Ejja, fred. Ma ġifiri, L-aħħar mistoqsija. din irridu, inti tittajt xin omt jena għandi missjoni. Ħajjen irridu d-divin. Id-divin għalek jħallikaw biex inti tqum jekk jħallikaw salada biex inti twettaq missjoni. Issa joħdok mela l-missjoni tijak kompluta. Il-mistoqsija, fred. L-aħħar waħda. Għandi mistoqsija. Aħna għedin f'post partikolari biex namillek domanda. Alright? Apparti l-aziza tijaj u l-ħabiba taħħa illi ġew ftit tal-ħinilu. Alright? F'dan il-post ħassejt li forsi xtaq jiġi xaħatiħor jew ġi xaħatiħor. Ija, fil-fat jena lek għatkal minn barra, ġveri, dik il-kamra ta' barra, kien hemm xi enerġija oħra ġveri, li buq titilħin, Raġel jew mara? raġel. Maskili kien hemm minn barra. Ġveri, però ovvjament, jiena sorpriża xina ġejt għal-programmu. Oh my God. Nixtieq ngħidlek għalfejn saqsejtu hekk. Nista' jew le? Ejja. F'dan il-post ma ma ngħidux. Kien Ġara xi ħaġa bil-fors. ġara xi ħaġa. Ejwa, tinħass l-enerġija li hawnhekk qed twettaq xi ħaġa. Jista' jkun ħassu ħażin xi Oh, ħadd. Le, ġifieri. All right, ejja, għax issa jgħid. Le, saqsewili mid-direzzjoni. Ma Nħassu. jafx saqsewili u wieġeb eżatt għax dik il-kamra fejn kontent. Ukoll. Ejja. Grazzi ħafna li kont Le, magħna. mhux ukoll. Ħallini fred. Tix tajjeb għal Le, dal-programm. le, għal distazzjoni jekk ma tantx intajjeb. Ħanerġgħu nistidnu kien ġifier illum ħadd 99 points. Namaste. Imma il-ġon jien mhux biss nemnu, ġifieri esperjenzajt li qalli. Ġieli meta jgħidli affarijiet ngħid aħjar ma qalilix, jew ġieli grazzi li qalili. Però jiena nemmen u minn dun tqajt miegħek qed inkun iktar pożittiv.
Huwa importanti li nilbsu kuluri pożittivi. Eżattament. Iktar ma tilbes inti George ma nafx x'inhu żodjaku tiegħu, imma inti għaż-żodjaku tiegħek interessanti ħafna li tilbes il-kuluri ċari. Għax iktar ma tilbes kuluri ċari, inti iktar se tisbet. Misbajda ħjar, pereżempju. Bajda, ċelesta, safra. Jina Virgo. Virgo. Ok, intu wkoll. Ara, dan Alfred irid jevita kemm jista' jkun l-blu u l-iswed. U inti l-aħdar u l-iswed. Le, l-aħdar m'għandek ċans taħtar għanni biex. Tismaħħa Virgo. Ġo, ħana mellek laħar domanda. Laqas jidħol id-dar, kullu Eżatt, l-aħdar, x'għandna- ħabommi, Jekk ħlef il-pjanti. Mux hekk. Ġifieri taraħ il-kulur minn buttaħ. Le. jekk inti tidħol f'dar, jew xi ħadd li jagħmel l-istess, li għandu l-istess power pal m'għandek inti. Power għandu għalla Jiena mhux power. don. Don li tak il-mulej. Eżattament. Jekk tidħol f'dar, ma tkunx taf tinduna li pereżempju f'did dar ikun miċċaħat. Ejja, ma mill-ewwel. Mill-ewwel. Fil-fatt meta kont fil-kamra l-oħra, l-enerġiji bdew jitfixklu, ġifieri ħossni komdu, ma ħossniex komdu, xi ħaġa qalt li tlaq il-barra, issa ridet keċċini dak il-ħin issja. U jiena qatt għalfej ħanitlaq il-barra, fil-fatt kont daqsxejn xejki jekk ma neqpax, għax bdejt inħossni ħanitlaq il-barra, għax kienet enerġija mhux komda. Umbat kif tħalta għek ġajt ġo enerġija, kiena kontrast l-lum waqt dan il-program. Ġviri, barra kien hemm enerġija mod, u ġew kien hawn enerġija mod ieħor. Mela, nistgħu nkomplu Meta nitkellmu miegħek. kienu ommi kienu enerġija tad-dawl. Żgur, bil-fors. Imbidilt inti totalment. Anka inti imbdilt. Tamara qaddisa, Tamara. U anke li kien hemm magħha. Eżattament. Għax naħseb naf min kien hemm Dik sorpriżi. Jina tinfittex dak ir-ritratt u ma nistax insibu. Paul, grazzi ħafna li kont magħna, ħanistaqgħu miegħek żgur anke waqt Domanda. il-biskottin. Memx fejn nistaqsik, għax jiena Tu mhux tiġa għala. nagħmel l-istess domanda lil kulħadd. Hemm ħajjoħra wara l-mewt? Risposta taħda waħdek. Daqshekk. Ħadd tal-lum. Daqshekk. Grazzi, komplu batunna fuq il-WhatsApp tagħna 98127676. Issa nduqhom daw ta'? 1276 Nirringrazzjak. 76 u meta jitla fuq il-paġna tagħna ta' Kalamita ixxarjaw kemm tifilħu ħalli l-buskuttin Komplisi popolari. u jiġra ħafna u waslu l-messaġġ. Permessa din dal-programm li qatt ma stennejna llum jienu inti u naħil filkom fuq ħajti illi xej ma kien ippjanat. Xejn. Illum, all right, impressjonajtni John. Iżda dejjem John mill-ewwel qalli id-dom mhux tiegħi. Imma tajuli il-mulej. Mela ħana jitħu Impressjonaw ruħkom qabel nagħlaq. Għana jitħu qabel tala inti, jekk li kontettajt ma kienx jagħmel sens jew inkella biex jifhmuna anka il-telespettaturu minn qed jarana li qed forsi vintajtu, eccetera, li semmejt dik il-kamra partikolari, Issa mbagħad nispjegaw l wara. irbaħt il-punti kollha, ġifieri mamma mija. Mela, l-impressjoni tagħna fil-ħajja għandha tkun direzzjoni waħda. Ġesu Kristu li hu qawwi immens, b'saħħtu ħafna, l-ikbar isem li hawn fuq kull isem. Tisliet. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Del Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,